Żewġ każijiet tal-varjant Indjan, każijiet li l-awtoritajiet tas-saħħa ma jafux minn fejn ġew u li l-probabilità tieħdu mill-komunità dan fil-waqt li fl-aħħar 24 siegħa kien 5 każi ġodda u l-każijiet attivi komplew jiżdiedu. Minn daw għandna 2 li huma tal-varjant Indjan. Ifisser li l-varjant Indjan huwa f'Malta. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn ikkonferma li f'Mater Dei hemm 3 pazjenti rikoverati u jirċievu l-kura għal COVID-19 dan meta sa ġimgħa ilu fl-isptar ma kien hemm ebda każ. Net News staqsa lill-Ministru tas-Saħħa għaliex kien hemm persuni li ma setawx iniżlu ċertifikat tal-vaċċin mill-internet bil-Viċi Prim Ministru jgħidilna li kien hemm xi nuqqasijiet. Għandna numru limitat, imma ovvjament hekk mislilek inti lilek importa fejn jista' jkun li jkollna xi parti mid-dejta li ma tkunx korretta. F'dawk il-każijiet partikolari qegħdin wieħed niċċekkjaw biex nkunu ċerti li meta joħroġ iċ-ċertifikat tat-tilqim ikun validu. Ma' Net News Fearn qal li sa issa 63% tal-etajiet bejn is-16 u 29 sena ħadu l-vaċċin fil-waqt li bejn it-30 u 39 sena 74% ħadu tal-anqas l-ewwel dosa tal-vaċċin. Intant il-5 każijiet ġodda ta' COVID-19 li stabu fl-aħħar 24 siegħa itellaw għal 45 il-każijiet attivi bħalissa. It-total ta' każijiet mill-bidu tal-pandemija f'Marzu tas-sena li għaddiet issa jlaħħaq 30,623 bl-ammont ta' persuni mfejqa u dak ta' 30,158 persuna sa 320,604 persuni ħadu iż-żewġ dożi tal-vaċċin għal kontra l-imxija. Malta mill-erba' daħlet fil-lista l-ħadra tar-Renju Unit u dan ifisser li l-Britanniċi li jkunu ħadu l-programm kollu tal-vaċċin se jkunu jistgħu jiġu f'pajjiżna għalkemm iridu jippreżentaw iċ-ċertifikat li rċevew mill-NHS bil-posta għax is-sistema diġitali f'Malta għadha ma bdietx tiffunzjona.